Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ta' dettalji ta' rilaxx ieħor bħala parti mill-pjan ta' ħruġ mill-pandemija. Fearn sostna li abbażi tax-xjenza jidher li hemm immunità b'saħħitha għal COVID-19 u minn nhar it-tnejn li ġej il-perjodu ta' kwarantina għal dawk meqjusa bħala kuntatti primarji ma' xi ħadd pożittiv għall-virus, il-perjodu ta' kwarantina se jinżel minn 7 tiem għal 5 tiem. Dan wara li jiġi provdut test negattiv u l-persuni in kwistjoni jkollhom ċertifikat tal-vaċċin validu. Jekk imbagħad is-sitwazzjoni tibqa' taħt kontroll kif tidher li hija sal-lum, 15 wara, ġifieri mit-2-7 ta' Marzu, il-kwarantina għal primary contacts titneħħa kompletament. Fis-7 ta' Marzu wkoll dawk li jkunu pożittivi għal COVID-19 f'darhom, il-kwarantina tinżel minn 10 tiem għal 7 tiem wara li jagħmlu rapid test u jirriżulta fin-negattiv. Dan kollu li ħabbar il-Ministru għas-Saħħa japplika tfal jekk ikunu mlaqma. Fearn qal li f'din ix-xitwa mhux mistenni jkollna bżonn ir-raba' doża tal-vaċċin kontra l-COVID-19. Il-Ministru Fearn ħabbar ukoll rilaxx fl-ilbis tal-maskri. Minn nofs Marzu, mill-14 ta' Marzu, il-maskri f'postijiet pubbliċi aperti mhux se jibqa' obbligatorju. Ġifieri il-maskri jibqgħu meħtieġa mill-14 ta' Marzu f'postijiet pubbliċi ġewwa, inkluż postijiet tax-xogħol, jew fejn ikun hemm ġimgħat kbar ta' nies. Jiġifieri fejn ikun hemm events li huma organizzati jew li jkun hemm events tal-massa hemmhekk xorta jibqa' obbligatorji. Dwar il-funerali, id-Deputat Prim Ministru ħabbar ukoll li wara arranġamenti mal-Kamra Mortwarja il-perjodu li jista' jsir il-funeral għal dawk bil-COVID-19 ġie estis għal 48 siegħa minn 24 siegħa. Intant Chris Fearn irremarka kif 79% tal-adulti huma mlaqma bil-booster u spjega wkoll kif nataw 25,000 doża tal-vaċċin ta' tfal. Dan jammonta għal 42%. Hawn id-Deputat Prim Ministru tenna l-importanza biex min għadu ma tlaqqamx kemm bil-booster jew inkella bil-vaċċin tal-COVID-19 dawn jistgħu jagħmlu dan billi jmorru jieħdu t-tilqima fil-walking clinics.